Il-Kunsilliera Nazzjonalisti vvutaw biex jeleġġu lil Simon Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista wara li s-Sibt li għadda naqas milli jikseb 2/3 tal-voti mitfuqa. Il-kariga ta' Simon Busuttil bħala kap nazzjonalista baqgħet ma niżlix tajjeb ma' wħud mill-Kunsilliera Nazzjonalisti li sa dalgħodu stess urew id-diżapprovazzjoni tagħhom u ddeċidew li ma jivvutawx. Sa dan it-tant Mario De Marco li kiseb ftit inqas minn nofs il-voti mitfuqa s-Sibt li għadda, der skomdu waqt li kien qed jitfa' l-vot tiegħu fil-preżenza ta' Simon Busuttil, l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u uffiċjali għolja tal-istess partit. L-attenzjoni ta' Mario De Marco issa tmur fuq dik ta' Vici Kap, pożizzjoni li jaċċetta biss jekk ikun qed itellaq wahdu. Dan ser ikun ferm diffiċli, e kif iben l-eks mexxej nazzjonalista Edi Fenekadami, Beppe Fenekadami, kien diġà ħabbar li se jikkontesta l din il-kariga. Fis-sfond ta' dawn l-iżviluppi għall-ħatra ta' Vici Kap, Joe Kallejja li huwa Viċi President tal-Partit Nazzjonalista issuġġerixxa li jiġi emendat l-istatut tal-Partit biex il-kandidat li jġib l-aktar voti wara r-rebbieħ jinħatar awtomatikament bħala Vici Kap, dikjarazzjoni li ma tantx inniżlet tajjeb ma' Fenekadami. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm l-inkwiet u t-tensjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista komplew jiżdiedu u mhux jonqsu minn mindu Simon Busuttil tħalla jtelaq waħdu għal kariga ta' mexxej.